Studju li sar mill-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea l-Eurofound dwar is-servizzi soċjali offruti fl-Istati membri kollha juri kif il-welfare state ta' Malta huwa meqjus mal-aqwa u fl-istess livell ma' dawk ta' Danimarka, l-Iżvezja u l-Irlanda fost l-oħrajn. Bit-tema Social Services in Europe Adapting to a New Reality, l-istudju ppubblikat din il-ġimgħa jtenni li bis-saħħa ta' avvanzi kbar soċjali li reġistra pajjiżna u t-titjib fil-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin, it-tal-ispiża nazzjonali fil-benefiċċji soċjali lil dawk vulnerabbli naqset. Minflok din setet tiġi fukata fuq miżuri oħrajn li jtennu il-mixja l-qudiem fil-pajjiż. Dan hu rifless partikolarment fl-eluf kbar ta' persuni li fl-aħħar 10 snin gawdew minn inizjattivi u miżuri li għenuhom jidħlu fid-dinja tax-xogħol f'pajjiżna, inkluż dawk li kienu dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali sa qabel inbidel il-gvern fl-2013. Dan minn barra żidiet sinifikanti sena wara oħra fil-pensjonijiet. Waqt li l-Finlandja u Franza jallokaw l-akbar persentaġġi tal-prodott domestiku gross nazzjonali għal protezzjoni soċjali b'riżultat ta' problemi li akkumulaw fil-pajjiżi rispettivi, Malta u l-Irlanda nefqu l-inqas mill-prodott domestiku gross bejn l-2015 u l-2020 grazzi għat-titjib li kellhom is-soċjetajiet rispettivi. Minkejja li bejn l-2019 u l-2020 xorta kien hemm żidiet ta' 1.4% l-Irlanda u 1.7% għal Malta, dawn kienu l-inqas żewġ rati li allura jfisser li ċittadini f'dawn il-pajjiżi kienu gawdew minn titjib fil-ħajja u allura inqas kien meħtieġ biex jiġu sostnuti persuni vulnerabbli. Malta hija meqjusa mal-aħjar livelli fejn jidħol il-welfare state tant li ma tikkwalifikax fost l-istati membri Ewropej li bejn l-2004 u l-2020 kienu obbligati iżidu il-benefiċċji lill-aktar vulnerabbli minħabba problemi soċjali. Dan hu konformi ma' studji oħrajn internazzjonali li juru kif il-politika għaqlija laburista fl-aħħar 10 snin favur ix-xogħol u bl-akbar opportunitajiet ta' impjiegi u inċentivi li waslu għall-inqas rata ta' qatt fl-istorja inħolqot klassi medja ġdida f'Malta waqt li l-faqar tnaqqas drastikament meta mqabbel mal-2012 l-aħħar sena ta' gvern nazzjonalista. Dan huwa wkoll kompletament bil-kontra tar-retorika attwali tal-Partit Nazzjonalista li tipprova tagħti l-impressjoni li l-foqra żdiedu. L-istudju tal-Eurofound jiffoka fuq il-qagħda tas-servizzi soċjali fil-pajjiżi membri tal-Unjoni, l-infiq soċjali tal-gvernijiet fil-protezzjoni soċjali, l-edukazzjoni u s-saħħa u r-realtà l-ġdida li kellha tiġi adottata wara l-impatt tal-pandemija tal-COVID-19. F'dan ir-rigward l-Aġenzija Ewropea tgħid li fil-pjan għall-irkupru u r-reżiljenza li għalih ġew allokati fondi minn Brussell lil kull pajjiż, Malta riservat wieħed mill-ogħla persentaġġi ta' din l-għajnuna għal dan ir-rigward. L-istudju wkoll isemmi kif l-effetti fuq Malta fil-pandemija ukoll kienu kbar bħal bqija tad-dinja. Eurofound jgħid li dan hu differenti ħafna mill-kriżi finanzjarja tal-2008 fejn Malta bilkemm ġiet affettwata. Minkejja dan il-problemi soċjali tal-faqar u l-qatt fost l-oħrajn dak iż-żmien kienu splodew taħt il-Gvern Nazzjonalista immexxi minn Lorenz Gonzi.